Rridu nagħtu rebħa lill-poplu kollu. Għaliex, fi kliem Alex Borch, dan huwa il-mument għall-Partit Nazzjonalista u għall-pajjiżna. Dan hu il-mument taż-żgħażagħ tagħna, tal-familji tagħna, il-mument tal-ħaddiema, tan-negozji, tal-anzjani. Dan hu l-mument tal-poplu Malti u Awċi. Fi Pjazza Tritoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch indirizza l-ewwel mass meeting tiegħu fil-qofol tal-Festi tal-Indipendenza u din folla kbira ta' nies wasaħa illi kull min kien preżenti wassal messaġġ b'saħħtu li jista' jispira lil pajjiż għajta illi dan il-partit mhux biss jista' jnaqqas id-distak iżda kapaċi jikseb is-suċċess tiġi meta tiġi l-elezzjoni ġenerali għaliex il-poplu irid bidla fid-direzzjoni. Il-poplu Malti u Awċi qed isejħilna għaċċan irid jara il-Partit Nazzjonalista fit-tmun, irid jara bidla fid-direzzjoni, irid jara enerġija żagħżugħa. Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch sellem lil Missier Malta Indipendenti u Missier Malta Ewropea l-eks kapijiet tal-Partit Nazzjonalista George Borch Olivier u Edi Fenekadami fejn saħaq il huwa kburi li se jkun qiegħed imexxi dan il-partit tant glorjuż filwaqt li sellem lill-eks kapijiet tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi, Simon Busuttil, Idrin Delija u Bernard Grech. Wasemma kif sħarriġ wieħed wara liħor qed jindika biċ-ċar li hemm eluf ta' nies li jew ma jivvotawx jew li tilfu l-fiduċja fil-politika. Iżda fl-istess waqt dan huwa pajjiż li jinsab ukoll għaċċan għal tama ġdida u għalhekk insista li jrid jaqgħad f'Alleanza Nazzjonali lil kull minuta rieda tajba. Irrid nara partit illi jattira lil kulħadd, il-kull persuna minn kull sfera fis-soċjetà tagħna. Irrid nattira il-dawk illi sal-lum ma jaqblux magħna. Irrid nattira il-dawk illi sa ftit żmien ilu kienu jivvutawna, però llum wafqu jivvutawna. Irrid nattira il-dawk in-nies illi qatt ma vvutawna u nikkonvinċuhom bil-politika ta' persważjoni li aħna partit tan-nazzjon. U wassaħ illi l-Partit Nazzjonalista mu fil-but ta' ħattu li l-vuċi tal-Partit Nazzjonalista hija l-vuċi tal-partit biss. Aġenda mirata għal ġid tal-poplu Malti u Awċi. Intuhom partit li jissalvagwardja il-futur tagħhom, li jagħtihom futur aħjar, li jagħtihom pajjiż li jkunu komdi jgħixu fih, li jagħtihom kwalità ta' ħajja aħjar. Alex Borch ringrazzja lid-deputati Idrin Delija tal-lealtà lejn il-Partit Nazzjonalista u lejn il-pajjiż u insista li bħala grupp maqut se jimxu l-qudiem għal ġid tal-pajjiż. Ejjew il-koll ngħadu inħarsu l-qudiem, nibnu partit imsaħħa. Jiena ċert ħbib tiegħi. Jiena ċert illi fix-xhur u fis-snin illi ġejjin Idrin Delija ser ikun pilastru tal-Partit Nazzjonalista flimkien mal-grupp parlamentari tant sabiħ illi għandi warajja li nirringrazzjahom. Jiena kburi b'dan il-grupp, ħbieb, kburi bikom. Qudiem il-folla preżenti Alex Borch saq li l-Partit Nazzjonalista jrid iħares il-qudiem sabiex flimkien nibnu l-Malta u għawdex ta' għada. Hawn u insista li mhux se jħalli lil ħadd jisfrutta lil għawdex filwaqt li fakkar kif fil-jiem li għaddew il-Partit Nazzjonalista għamel rebħa fil-Parlament brabta ma' ħadma oħra ta' amministrazzjoni laburista fir-rigward ta' dil tal-Fortina. Alex Borch sqar li fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed jippreżenta numru ta' proposti, partikolarment brabta ma' traffiku, it-turizmu, l-loli tal-ħajja kif ukoll ma' s-saħħa b'mod speċjali f'dak li għandu x'jaqsam is-saħħa mentali. Ejja nwarbu l-aħmar u l-blu, ejja naraw l-abjad u l-aħmar, ejja nkunu man-naħa tal-poplu, ejja naraw progress, però ejja naraw pjanar aħjar. Il-mass meeting intemm bid-daq tal-innu Malti u tislima x-xirqa lil Malta Indipendenti fil-61 anniversarju minn din il-kisba.